Il-qorti ddikjarat li l-azzjoni ta' Jorgen Fenech biex imblokka x-xhieda tal-Pulizija dwar informazzjoni li ta' bilan li jieħu maħfra presidenzjali kienet waħda prematura. Is-sentenza ngħatat mill-imħallef Anna Felice fil-proċeduri kostituzzjonali mresqa minn Jorgen Fenech illi sostna li l-ammissjoni ta' din l-informazzjoni kissret id-dritt tiegħu għal smigħ xieraq. Il-qorti qalt li mhux se tiddeċidi dwar l-ammissibilità tal-provi sakemm il-kwistjoni tmur quddiem il-qorti kriminali li tarbel l-evidenza. Wara l-arrest ta' Jorgen Fenech, il-kabinet kien irrifjuta t-talba tiegħu għal maħfra presidenzjali bit-tpattija għax-xhieda illi ta' dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. F'applikazzjoni preżentata f'Novembru li għadda, il-familja Caruana Galizia kienet talbet li l-Pulizija tiġi ordnata tixhed dwar dak li qallhom Fenech bit-tama li jirċievi maħfra. Id-diviża kienet oġġezzjonat għat-talba iżda l-Qorti tal-Maġistrati kienet iddikjarat l-informazzjoni li kien ta' bħala ammissibbli bħala evidenza kontrih. L-avukati ta' Fenech sostnew li dan kiser id-drittijiet fundamentali tiegħu. Din l-informazzjoni mhux biss ingħatat b'mod konfidenzjali l-Pulizija wara wegħda ta' maħfra iżda kienet saret mingħajr is-salvagwardji meħtieġa ġeneralment mogħtija lil suspettati fil-liġi. Quddiem dan kollu l-qorti ddikjarat li t-talba ta' Fenech kienet waħda prematura u rimedji ordinarji ma kinux ġew eżawriti.